Bil-fiduċja li rejtu fija nwiet li senat il-100% tiegħi lill-partit u lill-pajjiż. Din kienet weda li għamel id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Konrad Mizzi fl-ewwel kummenti tiegħu meta ħareġ ir-riżultat li kważi 97% tad-delegati ikkonfermaw in-nomina tiegħu. Sejtun il-kuraġġ li naħdem għal dan il-partit li tant inħobb, l-ikbar partit f'Malta biex jibqa' l-ikbar partit f'Malta. U ikun il-partit li jibqa' joħroġ bl-aħjar idejat, bl-aħjar strateġija għal pajjiż u jassigura li aktar nies jitilgħu t-tarġa li jmiss u l-pajjiż ukoll jitla' t-tarġa li jmiss. Mizzi saħaq li tul l-aħħar ġimgħat iltaqa' ma' ħafna delegati, kumitati lokali u ferat tal-partit. Lil-kol qasmu miegħu l-idejat tagħhom għall-futur tal-partit u b'mod partikolari kif jixtiequ jipparteċipaw fl-istruttura tal-partit. Minn dawn il-laqgħat Konrad Mizzi fisser kif fassal l-erba' prijoritajiet li se jkun qed jaħdem fuqhom permezz ta' din il-kariga l-ġdida. L-ewwel priorità se tkun il-ħidma mal-iruq tal-partit. Grassroot activism li naħdem fl-imkien mal-kumitati lokali, mal-kandidati, mal-local councillors tagħna u ma' kun min irid jipparteċipa fil-partit, including forums bħal nisa laboristi bħal il-forums tal-veterani kif ukoll il-forum idejat biex il-partit jibqa' ħaj. It-tieni priorità se tkun dik li jiltaqa' mal-korpi kostitwiti waqdiet minn kull faxxa tas-soċjetà biex jisma' x'jixtiequ jbidlu f'pajjiżna biex bekk jibda jitfassal il-manifest elettorali għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Assiguraw li come the next election ikonna l-aqwa manifest elettorali, wieħed li jibni fuq dak li għamilna sissa u għal darb'oħra jerġa' jkun radikali and it will push the boundaries. It will push the boundaries f'kull area, whether it's social change, whether it's economic improvement għal poplu Malti wawċi, whether it's civil liberties. Aħna parti tal-bidla. It-tielet priorità se jkunu il-Kunsilli Lokali. Nixtieq nassigura li iva l-kunsilliera madwar Malta u Għawdex they deliver. I'm going to make sure that we will check on government and we will ensure li il-gvern will deliver u dak huwa xogħol. Filwaqt li r-raba' priorità l-Konrad Mizzi se tkun li tkompli tissaħħaħ il-midja tal-Partit Laburista. B'ħidma mfassla fuq dawn il-prioritajiet, Mizzi saħaq li se jkun qed jgħin lill-poplu l-partit jilħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu jitfit mal-Prim Ministru Joseph Muscat.